Fl-istaġun tas-sajf meta s-safar ikun fl-eqqel tiegħu, il-Bank of Valletta għaddej b'ħidma biex jipprevjeni transazzjonijiet frodulenti. Ramona Despot, manager tal-bank dwar ħruġ tal-karti tal-kreditu, spjegat li minħabba biża' ta' transazzjonijiet frodulenti, il-bank iżomm għajnejh fuq l-użu tal-karti tal-kreditu meta jintużaw barra minn Malta. Spjegat li meta il-bank jinnota transazzjonijiet ta' ċertu valur, jikkuntattja minnu fih lill-klient biex jivverifika jekk l-infiq ikunx sar minnu jew le. Meta tagħmel tranzazzjoni li tkun differenti mill-spending patterns tiegħek, hemmhekk titriggerja rules u hemmhekk il-bank ikollu jew iwaqflek il-card sakemm jaqbad miegħek u inti tikkonfermalu dik it-tranzazzjoni vera miltanti. Is-Sinjura Despot spjegat lil TVM News li l-importanza li persuna tarraf lil bank li se tkun imsifra mhux biex il-bank ikun jaf x'wieħed se jagħmel imma għax kif ngħidu bniedem avżat nofsu armat. Issa jekk inti tkun avżajt il-bank minn qabel, hemmhekk il-bank ikun avżat għax jara il-flag fuq is-sistemi, jgħid orrajt mela di l-card holder vera għamlet ta' din it-tranzazzjoni u m'hemmx għalfejn iblokkaw il-card. Jista' jkun li l-bank xorta jċempillek biex jikkonferma li inti qiegħed dak il-post partikolari, imma ovvjament il-cards jibqgħu dejjem funzjonali u tista' tkun sifer komdu moħħok mistrieħ li qatt ma se jwaqfulek il-card. Il-bank appella biex qabel safra persuna tiċċekkja li l-karti tal-kreditu mhumiex skaduti, jiftakar in-numru tal-PIN u jipprovhom biex jaċċerta li taħdem. Skont ċifri provduti lil TVM News, il-Bank of Valletta kien qal li fl-ewwel nofs tas-sena ġew frodati b'aktar minn 3 miljun euro fi frodi marbuta ma' investimenti.